12 xufier ta' vetturi Y-Plates twafqu u ġew ikkonfiskati il-vetturi li kienu qegħdin isuqu dawn ispezzjonijiet li għamlu uffiċjali ta' Transport Malta fiż-żona tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fost oħrajn. Il-ħames filgħaxija Crew ta' One News kien preżenti hekk kif dawn l-uffiċjali dew wafqu kull vettura Y-Plate hawnhekk l-uffiċjali bdew jiċċekkjaw jekk humiex regolari mal-liġi jew le. Minkejja li fil-maġġoranza tagħhom il-vetturi instabu li kienu qegħdin kif suppost inqabdu numru ta' xufiera li kienu qed jisfidaw il-liġi. One News jinsab informat li hemm każi fejn xufiera tal-Y-Plates ikunu qed jagħmlu xogħol li ma jidirx u mhux fisem il-kumpanija li tipprovdi dan is-servizz. Il-vetturi li nqabdu joperaw kontra il-liġijiet ittieħdu f'idej Transport Malta. Tal-ispezzjonijiet mill-awtorità responsabbli saru bilan li jitnaqqas l-abbuż fit-toroq u biex bil-lejl ma jkunx hemm vetturi Y-Plates mhux iggaraxxjati. Dawn l-ispezzjonijiet saru fl-istess jum li fit-Times tħabbar li b'riżultat ta' regolamenti li ddaħlu sentejlu għal dawn it-tip ta' vetturi madwar 900 vettura jew 20% tal-vetturi kollha kellhom jifqu joperaw minħabba li ma jkunux konformi mal-liġi. B'dawn il-vetturi jridu jkunu iggaraxxjati fil-ħin li ma jkunux fis-servizz. Waqt l-aħbarijiet ta' One il-ħames filgħaxija, il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet ħabbar li Transport Malta kien għeddiet bl-azzjonijiet. Bħalissa issa kif qed nitkellmu għaddej l-infurzar ukoll, jiġifieri hemm uffiċjali tal-infurzar ta' Transport Malta li qed jaraw li dawk il-karozzi li mhux suppost qegħdin joperaw effettivament ma joperawx. Jekk isibu karozza li mhux suppost qiegħda hemm jieħdu l-passi neċessarji biex dik il-karozza titneħħa. Irridu lil kulħadd jaħdem, irridu lil kulħadd juża s-servizz tal-Y-Plates għax is-servizz tal-Y-Plates huwa tajjeb, però fil-parametri tal-liġi u li nirrispettaw dejjem ir-regolamenti illi għandna.